Karmel Aġus, għallim ta' 52 sena mill-Fgura, inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li abbuża sesswalment 5 studenti bniet li għandhom bejn id-9 u 12 sena waqt li kienu fdati lilu biex jieħu ħsiebhom jindukrom jew biex jallimhom. Il-każ seħħ fi frar li għadda u fix-xhur ta' qabel fl-iskola tal-arti li għandu l-akkużat Aġus Art School fil-Fgura. Il-qorti ordna d-divjet fuq l-isem tal-5 tibniet fosthom waħda ta' 9 snin, oħra ta' 10 snin, 2 ta' 11 sena u oħra ta' 12 sena. Aġus ġimix li fost oħrajn li b'emil żien ikkorrompa u ħasem f'attivitajiet sesswali ma' tifla ta' 11 u 12 sena u li kommetta reat ta' natura sesswali mingħajr il-kunsens tal-5 li huma. Huwa ġimix li wkoll li offenda l-pudur jew il-morali b'emil li sar f'post pubbliku. Aġus ġimix li wkoll l-akkużat issoġġetta lil 5 studenti tiegħu għal att jew imġieba li jkollhom konnotazzjonijiet sesswali inklużi kliem bil-fom u mossi li huma meqjusa offensivi, umiljanti, degradanti jew intimidatorji. Fil-qorti ġie allegat li waqt il-lezzjoni tal-arti Aġus kien imissilhom il-parti privata tagħhom. Il-każ beda jiġi investigat mill-pulizija wara li waħda mill-istudenti tkellmet dwar dan l-allegat abbuż is-sibt li għadda. Dwar dan il-każ, il-pulizija tkellmet ukoll ma' 50 studenta oħra li kien jgħallem l-akkużat. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tiegħu. Aġus qiegħed jaffaċċja akkużi simili f'każ separat. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ma laqgħetx it-talba għal ħelsien mill-arrest u ordnat sabiex l-allim jinżamm arrestat. Il-qorti laqgħet it-talba wkoll biex toħroġ ordni ta' protezzjoni u sigurtà fil-konfront tal-vittmi u l-qraba tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.